Il-kumpanija Gozo Graphics tispeċjalizza fl-istampar diġitali ta' format kbir fil-manifattura ta' sinjali u fil-provista ta' prodotti u soluzzjonijiet marbuta ma' applikazzjonijiet arkitettoniċi. Iktar minn hekk għandha wkoll faċilità industrijali żviluppata minnha stess, Area 51. Din tipprovdi l-infrastruttura meħtieġa l-iżvilupp ta' proprjetà intellettwali b'mod sigur u protett u tħalli nies li jiġu għandha bi proġetti innovattivi jimirħu fl-idejat tagħhom. Fi żjara lil Gozo Graphics, il-Prim Ministru Robert Abela ra kif Area 51 qed tinvesti f'tamir innovattiv u tikkontribwixxi għal ħolqien ta' karrieri ta' kwalità. Iktar minn hekk Area 51 tgħin startups Maltin ikollhom opportunitajiet daqs l-Ewropej li jaħdmu f'setturi tal-hardware. Għandna grant privat ta' 100,000 euro, jitqassam fuq 16 applikant matul dis-sena, li bażikament jista' jibbenefikaw minnhom li l-ewwel passi tagħhom jista' niffandihom aħna. U ma noħdux mill-kumpanija, jiġifieri aħna r-return tagħna jkun mill-beħ tal-prodotti, jiġifieri mhux ħaltu shareholders jew ikollna x'naqsmu mal-kumpanija tagħhom. Jiġifieri kollu l-idea li ħad tibqa' tiegħu, aħna nieħduh biss li nagħmlu l-prodott u nikkummerċjalizzawhu. Il-Prim Ministru Abela saħaq li proġetti privati bħal dan jikkontribwixxu direttament għall ekonomija aktar diversifikata u b'valur miżjud, waqt li joħolqu wkoll opportunitajiet ġodda għaż-żgħażagħ u professjonisti f'Għawdex. Semma l-importanza tal-karrieri ta' kwalità li qed ikomplu jinħolqu f'pajjiżna u għannota wkoll kif inizjattivi li jsaħħu l-kapaċitajiet industrijali jistgħu jgħinu biex Malta tattira investiment ta' kwalità u tibqa' destinazzjoni attrajenti biex iżomm it-talent lokali. Il-Prim Ministru żied jgħid li permezz ta' diversi entitajiet pubbliċi fosthom il-Malta Enterprise, il-Gvern qed joffri sostenn biex kumpaniji bħal dawn ikomplu jimxu l quddiem u jkomplu jinvestu f'tamir innovattiv u foqsma oħra. Huwa semma kif il-Viżjoni Malta 2050 li se titħabbar fil-ġimgħat li ġejjin se tkompli tagħti priorità lil setturi li jħallu valur miżjud fl-ekonomija tagħna, filwaqt li ssostni wkoll dawk is-setturi li huma ta' priorità għal pajjiżna.